kemm jixirqilhom festa kbira dawn it-tnejn. Però rridu nqogħdu ftit attenti. Bħal meta żewġ maħbubin jixtru oġġett lil xulxejn biex juru l-imħabba tagħhom. U jixtri ċurkett jiswa ħafna flus lilha. Biex jurija kemm iħobba. Biex jgħidilha inti importanti għalija. Imbagħad filgħaxija jgħidilha ejja noħorġu flimkien biex nitkellmu ftit flimkien u ngawdu ftit lil xulxejn. U jtgħidlu le ta' illum le. Għax illum ħanaddi is-serata kollha nikkontempla id-djamanti taċ-ċurkett. U dak f'qalbu x'jgħid. Min hu l-iktar importanti? Jien jew iċ-ċurkett? Iċ-ċurkett għadu sinjal tal-imħabba tiegħi għal din it-tfajla, jew inkella iċ-ċurkett ħad li posti. Għalfejn qiegħed inġib dan l-eżempju? Għax aħna li aħna nies dgħajfejn faċli li nagħmlu din l-esperjenza. B'mod speċjali aħna u niċċelebraw il-festi tagħna. Dak kollu li nagħmlu, dak kollu li ngħixu, il-ferħ tal-festa, d-divertiment tal-festa, is-sbuħija tal-festa, mhux għajr sinjal. Anke l-istess Pietru u Pawlu huma sinjal. U sinjal ma jħallinix nieqfu fih, imma sinjal jindika juri xi ħaġa oħra, x'imkien ieħor, lil xi ħadd ieħor bħal dak iċ-ċurkett. Dak iċ-ċurkett ifakkar lil dik it-tfajla fl-imħabba kbira tal-arus tagħha. Pietru, Pawlu, il-festa li nagħmluhom iridu jfakru lilna l-koll fil-maħbub. Fil-veru protagonista, fil-veru attur, fil-veru artist ta' dak li qegħdin niċċelebraw, Ġesu Kristu. U allura l-mistoqsija tiġi waħedha jekk aħna rridu nkunu sinċiri ma' nfusna. Il-festa ta' Pietru u Pawlu lilna kif se sservina biex narfu iktar, biex nimxu pass ieħor, biex insiru nafu ftit iktar, biex niggustaw iktar dak li għalihom kien kollox. Dak li għalih taw ħajjithom. Dak li għalih ma qisu xejn fil-ħajja. Imma x'wassalhom lil dawn it-tnejn jarfu dak li aħna ma rnexxilniex sissa għalmenu ngħid għalija. Dak li aħna ma rnexxilniex sissa narfu tassew. Dak li aħna maħniex kapaċi nagħtu għal kollox ħajjitna lih. X'wassalhom biex jarfuh lil Ġesu, lil Mulej. U nixtieq nirriflettu ftit fuq xi ġrajiet mill-ħajja ta' Pietru u Pawlu biex jenuna lilna wkoll nimxu passi anki żgħar magħhom fid-direzzjoni ta' dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja ta' Ġesu Kristu. Pietru kien ġej minn raħal imwarrab, sempliċi, ma jafu ħadd madwar l-għadira tal-Galilija, iwa, ir-raħal ta' Betsajda, imma ma kienx raħal importanti. Tant li fil-waqt li llum hemm fdalijiet, baqa' fdalijiet tarħula oħra madwar l-għadira tal-Galilija, però ma hemm xejn jew kważi ma hemm xejn li jfakkarna fir-raħal ta' Betsajda fejn twieled Pietru u Ħindri. Pietru twieled
fid-dinja tax-xogħol bħalek bħalna. Twieled mallem fir-reliġjon Ludija, fir-reliġjon Ġudajka. Meta kiber ħal-istat tiegħu ta' żwieġ. U ħajtu għaddija fis-sempliċità jew fil-komplikazzjoni ta' bniedem illi jrid jipprovdi għall-familja fid-dinja tax-xogħol bħala sajjied. Bħal ħafna minna. Aħna wkoll nitħabtu kull wieħed u kull waħda minna mad-dinja tiegħu, mal-familja tiegħu, max-xogħol tiegħu. Pietru wkoll kellu t-taħbejt mhux biss tal-mara tiegħu u forsi tat-tfal li ma nafux jekk kellux jew le, imma anki ta' raba tiegħu, id-diffikultà li għaddit minnha mill-mara tiegħu. U dan kollu bħalma jaffettwa lilna emotivament, fil-ħsibijiet, fil-preokkupazzjonijiet, hekk ukoll żgur li kien jaffettwa lil Pietru. Pawlu min-naħa tiegħu kien bniedem istruwejt, bniedem li hu stess jgħid li meta kien żgħir aktarx għamel l-esperjenza tal-jexiva, it-tagħlim tal-liġi, it-tagħlim profond tat-Toraħ taħt wieħed mill-aqwa rabbini ta' żmienu, Gamaliel. U allura kien bniedem istruwejt, bniedem li jaf xirejt, bniedem determinat, bniedem deċejs, kellu personalità qawwija u qawwija ħafna. Tant illi nafu mill-Atti tal-Apostli illi saħansitra kien wieħed mill-magħżulejn biex jiddefendi r-reliġjon ta' Iżrael, ir-reliġjon Ġudajka kontra is-setta eretika tal-Kristjani, is-setta eretika tad-dixxiepli ta' Ġesu ta' Nazaret. Kien deċejs Pawlu, kien jaf xirejt Pawlu, kien konvint mit-tagħlim tiegħu Pawlu, bħalma nistgħu nkunu aħna. Forsi aħna wkoll konvinti mit-tagħlim illi ħadna, forsi aħna wkoll għandna ċertu konvinzjonijiet, ċerti u sodi. Iwa, jien immur sal-Knisja imma jiena naqbel mal-abort. Iwa jien immur il-Qudiesa, imma ma jimpurtax tax jiġri mill-embrjuni li jiġu fertilizzati u friżati. Iwa, jien naqbel immur il-Knisja, imma mbagħad naqbel mal-eutanasja. Pawlu kellu dawn il-konvinzjonijiet. Konvinzjonijiet simili, bħalma jista' jkollok int u jista' jkolli jien. Pietru kien iktar sempliċi. Pietru kien bniedem illi kważi matul l-istorja tal-Vanġelu nindunaw li għadu jfittex lilu nnifsu, għadu jfittex minnu. U għalhekk Pietru jkun opportunist. Kull okkażjoni Pietru jaħtafa. Kull ħaġa li jaħseb li tista' tkun favorih, li Pietru sissibu hemm. Bħalek bħalna, forsi għandna ħafna minn tiegħu aħna, ifittex lil Ġesu għax dan Ġesu huwa xi ħadd li jfejja. Jimxi ma' Ġesu għax dan Ġesu meta tkun bil-ġuħ, anki jekk tkun il-bogħod mill-ħwienet, b'xi mod se jipprovdilek. Timxi ma' Ġesu għax dan Ġesu kapaċi jagħmel il-mirakli. U Pietru allura kien ifittex f'Ġesu li jissodisfa il-ħtiġijiet ta' kuljum, il-bżonnijiet tiegħu ta' kuljum. U l-personalità tiegħu, l-idea tiegħu kienet iddur ma' kull rieħ kif jaħseb li jaqbel għal Ġesu, tant illi meta Ġesu qallu isma' jien issa minn hawn ftit ieħor se niġi maqbud mill-Fariżej, mill-kittieba, mill-qassisejn, mis-saċerdoti, niġi msawwat, imbagħad immut. Qallu le, issa, hekk ma jaqbilx. Għaliex ma jaqbilx? Għax inkella nitilfek jien, nitlef lil xi ħadd li nista' nserraħ fuqu, nitlef lil xi ħadd illi lili jaqdini meta għandi l-bżonnijiet tiegħu. Mhux bħalna ngħiduha kif inhi, mhux bħalna. Aħna ħafna drabi lil Ġesu għalfejn infittxuh. U lil Pietru u l-Pawlu għalfejn infittxuhom. U lil Madonna ta' Pinu aħna għalfejn infittxuha. Mhux biex jaqlewlna jew jagħtuna jew jagħmlulna dak li aħna ma nistgħux nagħmlu, jew meta nħossuna b'darna mal-ħajt, aħna nirrikorru lejn xi ħadd jekk
tal-art ma jaqduniex, imbagħad induru għal tas-sema. Mhux dejn il-ħajja tagħna. Ara kemm għandna komuni, kemm għandna affarijiet li jixbħu lil ta' Pietru u lil ta' Pawlu. Imma x'jiġri? Dan Pietru jiltaqa' ma' Ġesu u Pawlu wkoll jiltaqa' ma' Ġesu. Bħalma iltqajna miegħu aħna iltqajna miegħu fil-Magħmudija, iltqajna miegħu fit-Tqarbina, iltqajna miegħu fil-Griesma, iltqajna miegħu fis-sagrament ta' żwieġ, aħna s-saċerdot iltqajna miegħu fis-sagrament tal-ordinazzjoni. Il-kol kemm aħna b'xi mod bħalhom iltqajna ma' Ġesu. U aktar iltqajna ma' Ġesu bħal Pawlu milli bħal Pietru. Għaliex? Għax Pietru iltaqa' miegħu ħaj, iltaqa' miegħu tad-demm u l-laħam, iltaqa' miegħu max-xatt tal-għadira tal-Galilija. Pawlu le. Pawlu jiltaqa' miegħu wara li jqum mill-mewt. Jiltaqa' miegħu Pawlu wara li Ġesu diġà għex il-ħajja storika tiegħu fuq dil-art u qiegħed fis-sema. Allura aktar nixbħuh lil Pawlu aħna milli lil Pietru. Ejja nippruvaw nidħlu ftit fil-laqgħa ta' Pietru ma' Ġesu u fil-laqgħa ta' Pawlu ma' Ġesu. U nqabblu ftit il-laqgħa tagħna. Illum dalgħodu aħna wkoll qegħdin b'xi mod niltaqgħu ma' Ġesu. Il-laqgħa tagħna mhix biss ma' knisja sabiħa, ma' żewġ personaġġi importanti, statwa sabiħa, ma' mużika sabiħa. Alla ħares nieqfu hemmhekk, għax inkella nieqfu fiċ-ċurkett u ma mmorrux għall-maħbub. Il-laqgħa tagħna anki ta' dalgħodu b'xi mod laqa ma' Ġesu, anzi, l-ewwel qabel kollox laqa ma' Ġesu. Laqa ma' Ġesu fil-kelma tiegħu u laqa ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Imma din il-laqa tagħna ma' Ġesu, waħda minnhom, waħda minn mijiet u eluf li jkollna fil-ħajja tagħna. Tixbaħ xi ftit il-laqat li għamlu Pietru u Pawlu ma' Ġesu. Kif dawn ħallew lil Ġesu iħarbtilhom ħajjithom, jaqilbilhom ħajjithom ta' taħt fuq. Tant illi lanqas il-ħajja tagħhom stess ma baqgħu jikkonsidraw. U jien nibqa' daqshekk passiv. U jien nibqa' daqshekk infittex lili nnifsi. U jien nibqa' nfittex il-kumdità tiegħi. U jien mhux talli ma nagħtix lili nnifsi lil Ġesu. Mhux talli ma nħallix lil Ġesu jidħol fiha u jien nidħol fih. Talli lil Ġesu nfittxu sakemm jaqbilli. U meta ma jaqbillejx inħabbat bibieħor. X'jiġralhom dawn fl-istorja tagħhom, fil-laqgħa tagħhom ma' Ġesu? Pietru. Kif għedna Pietru kien opportunist. U allura l-ewwel li jiltaqa' ma' Ġesu fil-Vanġeli, skont San Ġwan, ilaqgħu ħoħ Indrej wara li kien dixxiplu ta' Ġwanni, Indrej. Ġwanni jindikalhom lid-dixxipli tiegħu lil Ġesu bħala il-ħaruf ta' Alla, bħala is-Salvatur, il-ħellies, bħala dak li se jeħles lill-Iżrael mill-jasar tar-Rumani, u Indrej imur fuq Pietru ħoħu jgħidlu sibna l-mulej, sibna l-mulej, ejja, u Pietru jmur. U kif imur Pietru jiltaqa' ma' Ġesu, l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan tkun jibdillu ismu. U jgħidlu inti Petros, inti żrara żgħira. Ara timmaġina mhux ġebla kbira, żrara żgħira. Il-kelma Petros tfisser żrara żgħira. Il-kelma Petra imbagħad li jsemmi fil-Vanġelu tal-lum dik tfisser blata, ġebla. Imma l-kelma Petros tfisser inti żrara żgħira. Immaġinaw kif ħassu Pietru meta Ġesu l-ewwel kelma li jgħidlu inti Petros. Dak jaqbad jitlaq. Imma jerġa' jiltaqa' miegħu Ġesu. Jiltaqa' miegħu fl-għadira tal-Galilija u jgħidlu ejja warajja. Spjegata tant tajjeb fil-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 5. Jagħmel lejli stat Pietru ma jaqbad xejn, Ġesu jkun jipriedka fuq ix-xatt. U Ġesu jagħmillu prova lil Pietru. Jgħidlu aqdef il-barra fil-font u itfax bik tiegħek għas-sajt. U Pietru isemewa. Jibda bil-mod il-mod jagħmel l-ewwel pass u hawn nidħlu aħna. Jafda lil Ġesu, jafda il-kelma ta' Ġesu.
Għamilna lejl sieħ nitħabtu ta' ma qbadna xejn, dak li qed tgħid li int kontra l-loġika kollha tas-sajt. L-ebda sajt ma jagħmilha din l-istorja din biċċa tax-xogħol. Imma fuq il-kelma tiegħek la qiegħed tgħid int ħankalla xbik. U għaw Pietru jagħmel xi ħaġa li aħna għandna bżonn nagħmlu. Jien l-ewwel wieħed. Att ta' fiduċja, att ta' telqa fil-kelma ta' Ġesu. Aħna nistgħu il-kelma ta' Ġesu nisemgħuha jekk nisemgħuha, nistgħu nifhmuha jekk nifhmuha u meta nifhmuha, u nistgħu nħalluha hawnhekk jew fejn naqraw. Ma nistgħu nisemgħuha, nistgħu nifhmuha u nistgħu nħalluha tikkondizzjonalna ħajjitna. Nistgħu nħalluha tinfluwenzana ftit. U hekk jagħmel Pietru. Pietru iħalli l-kelma ta' Ġesu tinfluwenza il-loġika tiegħu. Kienet ġen il-kelma ta' Ġesu ħdejn il-loġika u r-raġuni tiegħu. Kienet ġen ma jistax ikun li noħroġ nistat f'nofsinhar fid-dawl wara lejl sħiħ f'baħar fid-dlam fl-aħjar mument tas-sajt u ma naqbad xejn. Ma jistax ikun, kienet ġen, imma fuq il-kelma tiegħek jiena nitfa' xbik. U għaw l-ewwel stedina. L-ewwel stedina illi jagħmlulna dawn iż-żewġ tirġiel kbar biex aħna jkollna ftit fiduċja fil-persuna ta' Ġesu. Ftit fiduċja fil-kelma tiegħu. Kemm nisemgħu l-kelma, kemm nisemgħu l-kelma, kemm nisemgħu l-kelma. Issa liema kelma. Kull wieħed għandu bżonn jisma' kelma. Forsi hawn minna għandna bżonn nisimgħu l-kelma forsi tal-fiduċja fih, intelaq fih, forsi għandek ħafna nkwiet u ma tistax tintelaq fil-mulej. Dik il-kelma li tgħidil nisma' strieħ fih. M'intix waħdek, qiegħed miegħek. Forsi joħod minna għandhom bżonn tal-kelma aħfer. Għax jekk mhux se taħfer, mhux se ssib paċi. Aħfer. Forsi oħrajn għandhom bżonn tal-kelma ħu paċenzja, ħobb, is-sapporti, ejn. Kull wieħed u kull waħda minna żgur għandu bżonn ta' kelma. Li min dik il-kelma? Li jien nisma' u narmi dritt. Li jien nisma' u tisloq dritt minn fuqi. Ħafna drabi sfortunatament laqqas tindunaw. Tant issir parti awtomatika mid-dinamika tagħna, mill-mod ta' kif nirraġunaw. Pawlu. Differenza minn Pietru, il-bidla li ssir f'Pawlu issir f'daqqa, f'tebqatajn. Ma ninsewx li dak kien bniedem studjuż. Dak kien bniedem determinat. Il-personalità tiegħu psikoloġika, spiritwali kienet diġà ffurmata. Kien jaf min hu Alla. Kien jaf x'għandu jagħmel tajjeb jew ħażin. Kien jaf min hu. U kien iħossu, kien qisu lejt ta' Alla, l-estensjoni ta' Alla. Dak li permezz tiegħu Alla jrid iwettaq il-pjan tiegħu. Aw minna bħal Pawlu li tant aħna riġidi fil-formazzjoni tagħna, tant aħna riġidi fil-konvinzjonijiet tagħna, tant aħna konvinti li l-verità qiegħda f'idejna li aħna bħalu ma naċċettaw l-ebda tibdejl, ma naċċettaw l-ebda kondizzjonament. Lilna ħadd ma jista' jgħallimna. Aħna nistgħu biss nagħlmu. Jien naf kollox. Nista' biss nagħlem mill-oħrajn. Kull ma jgħidu l-oħrajn li mhux se jbiddilli lanqas minimament l-idea tiegħi. Anzi, nibda niġġustifika. Jekk xi ħaġa taħbad tmissni f'qalbi jew f'moħħi, nibda ngħid u dak x'jaqbillu jgħid, u dik x'taqbilha tgħid, u dik għax ma tarax tagħha, u dak għax ma jarax tiegħu. U hekk dak li jkun dieħel f'qalbi u f'moħħi ma nħallihx jibqa' dieħel. Nalaqlu billi noqtol il-persuna. Noqtol il-persuna li tkun kelmitni. Noqtol il-messaġġ li jkun ġej biex imisli qalbi u jmisli moħħi. Kemm nagħmluha din fil-ħajja tagħna? Għalfejn nagħmluha? Għax nibżgħu li niġu ntakkati, li niġu minsusejn fil-fond tal-persuna tagħna. Hekk kien Pawlu, però jagħmel esperjenza. Dawl qawwi
Tant kien qawwi li ma jibqax jara. Interessanti l-kontradizzjoni. Dawl qawwi li flok li jgħinek tara aħjar imma jagħmik. Hekk ġralu Pawlu. Dawl qawwi minn fuq illi il-kontrast bejnu bejn dak id-dawl daħlu fi kriżi profonda. Beda jinduna b'dak id-dawl li kien hemm fuqu bid-dlam li kien hemm ġo fih. Beda jinduna li l-konvinzjonijiet tiegħu kienu kollha żbaljati. L-idea tiegħu ta' Alla ġustizzjer, Alla mħallef, Alla li jikkastiga, l-idea tiegħu tat-tajjeb u l-ħażejn waqgħu fi kriżi. Waqgħu fi kriżi. U jiena nerġa' nistaqsi. Kapaċi nwaqqaf fi kriżi l-idea tiegħi personali? Kapaċi ngħid imma forsi jien żbaljat fil-mod ta' kif inħares lejn dejk jew lejn dak. Kapaċi inwaqqa l-idea il-konvinzjoni żbaljata tiegħi f'dak li għandu x'jaqsam mat-talejn morali, ma' dak li tgħidilna l-Knisja, ma' dak li fl-aħħar mill-aħħar il-Knisja iddeduċiet, ikkonkludiet minn dak li qalulna l-Apostli. Jew nibqa' niġi l-Knisja, nibqa' niġi nisma' l-Quddiesa, imbagħad però għandi l-konvinzjonijiet tiegħi. Imbagħad naħsibha kif irrid jien u kif jidher li jien. Żgur li ma milix din il-biċċa xogħol Pawlu, żgur li ħalla d-dawl li jiġi minn fuq, iwaqqalu fi kriżi l-konvinzjonijiet kollha tiegħu tant illi minn qattiel tal-insara, minn dak li joqtol lill-insara, sar difensur ta' Ġesu Kristu. Induna li kien qiegħed fl-iżball, induna li żbalja. U dan kif għamlu? Minħabba f'xiex. Għaliex ġara dan? Għax ħalla d-dawl ta' Ġesu idawwallu moħħu ma ninsewx li ma ltaqax ma' Ġesu Pawlu. Ma ltaqax fiżikament kif iltaqa' Pietru Pawlu. Pawlu ltaqa' ma' Ġesu bħalma niltaqgħu miegħu jien u int. Iltaqa' ma' Ġesu Pawlu fil-Knisja, l-ewwel id-dawl li waqgħu fi kriżi 3 ijiem ma jafx fejn hu. Ara taħsbu li dik kienet sempliċement esperjenza fiżika, esperjenza bioloġika. Ma kienx qed jara biss b'għajnejh, imma kienet fuq kollox esperjenza spiritwali profonda. Esperjenza ta' dlam għadda minn lejl, anzi minn 3 iljieli mudlama. Għadda minn dlam kbir Pawlu. U dan xi fisser allura lina? Dan ifisser illi aħna għandna permess fil-ħajja nisranija tagħna ngħaddu mid-dlam. Aħna għandna permess fil-ħajja nisranija tagħna illi nwaqqgħu fi kriżi l-konvinzjonijiet tagħna personali biex inħallu d-dawl ta' Kristu idawwa l-persuna, l-istorja, il-persuni ta' madwarna. Għandna permess. Hija xi ħaġa diffiċli ħafna fil-ħajja tagħna. Biex inwaqqgħu fi kriżi lilna nfusna kemm hi diffiċli u aktar mal-bniedem ikun fraġli, aktar ma nkunu fraġli ġewwa fina, iktar insibuha bitqila biex inneħħu l-qoxra riġida li nkunu għamilna biex tiddefendina. Aktar ma nkunu f'saħħitna minn ġewwa, aktar nkunu malleabli, aktar nkunu doċli, aktar inħallu l-Ispirtu ta' Alla jiffurmana, aktar nkunu fi kliem ieħor fi kriżi. Aħna l-kelma kriżi tbeżżana. In-nisrani irid ikun ħafna drabi fi kriżi. Jien Don Anton irid ikun ħafna drabi fi kriżi, inkella nibqa' mwaħħal fejn jien bil-konvinzjonijiet tiegħi, bl-ideat tiegħi. U ma nikbirx u imsiken dawk ta' madwari. Il-koll kemm aħna msejħejn biex ma' Pawlu nidħlu fid-dlam tal-konvinzjonijiet żbaljati tagħna u nħallu d-dawl ta' Ġesu idawwalna jagħtina l-ħajja ta' veru. U jekk Pietru ħafna żmien biex sab lilu nnifsu, jekk Pietru ħafna żmien biex isir jaf minnu Ġesu u nafu xi ġralu fil-ħajja minn kemm provi għadda. Nafu kemm konvinzjonijiet Pietru kellu bil-mod iwarrab fil-ġemp. Pereżempju, Pietru kellu jwarrab fil-ġemp il-konvinzjoni li Ġesu huwa onnipotenti, li Ġesu jista' kollox, kellu jwarrabha fil-ġemp. Pietru kellu jwarrab fil-ġemp illi hu ikun ma' Ġesu sempliċement għax Ġesu
Huwa onnipotenti u allura jien b'Ġesu miegħi jien ukoll onnipotenti. Anke din kellu jwarrabha fil-ġenb. Pietru kellu jwarrab fil-ġenb l-idea li kellu jkun hu li jsalva lil Ġesu. Jien is-Salvatur ta' Ġesu. Tant li ħareġ ix-xapla u beda jfajjar is-sejf, tant li l-Ġesu qallu le ma taħsillix riġlejja, jien naħsillek riġlejk. Pietru immaġina li hu s-Salvatur ta' Ġesu. Dan kollu kellu jwarbu fil-ġenb. Pietru kellu jwarrab fil-ġenb il-fantasija li bena f'moħħu li faċli nibnija jien u nibnu aħna li kien lest li jmut għal Ġesu. Anki dik kellu jwarrab fil-ġenb. Għaliex? Għax quddiem għaddejja, quddiem tfajla, għal jien dak ma nafux. Jien dak ma nafux. Imma l-umiltà ta' Pietru waslitu mhux biex jiġġustifika lilu nnifsu, mhux biex joqgħod jibki fuq nnifsu u jgħid ara x'kellu jiġrili u dak li ġrali minħabba fl-oħrajn. Imma Pietru għaraf induna bid-djufija tiegħu u ħalla lil Ġesu isalvah. Ħalla lil Ġesu jirrestawrah. Tħobbni jent iktar minn dawn. Fl-aħħar jispiċċa biex jgħidlu inti taf mulej li l-imħabba tiegħi fraġli dgħajfa, mhux veru nħobbok jien. Mhux veru nħobbok jien. Allura Pietru tgħallem xi ħaġa oħra importanti. Pietru tgħallem li fil-mixja tiegħu wara Ġesu l-iżbalji, id-djufijiet jagħmlu parti. Id-djufijiet l-iżbalji huma parti mid-dixxepolat, mill-mixja tagħna wara Ġesu. U Ġesu ma jridx nies perfetti jimxu warah. Però Ġesu jrid nies sinċiri jimxu warah. Din l-esperjenza għamilha Pawlu wkoll. Għamilha Pawlu wkoll. Meta hu stess jaraf ix-xewka li kellu f'ġismu u jitlob lil Alla biex ineħħielu. U Alla jgħidlu biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Dik ix-xewka importanti. Pawlu stess fl-ittra lir-Rumani b'mod ċar u sinċir jgħid jien nispiċċa nagħmel il-ħażin li ma rridx nagħmel u ma nagħmilx it-tajjeb li rrid nagħmel. Pawlu jinduna mela illi mhux daqshekk perfett, li mhux daqshekk ċert, li mhux daqshekk konvint, li mhux daqshekk inflessibbli, mhux daqshekk determinat. Imma kemm Pietru u kemm Pawlu, it-tnejn li huma iħossu l-bżonn ta' Ġesu li jsalvaw. Allura wara is-smieħ tal-kelma li jedna li importanti fil-mixja tagħna, wara il-kapaċità jew il-possibilità li naqgħu fi kriżi li nħallu lilna nfusna nidħlu fid-dlam fl-lili ta' dlam. Hemm bżonn ukoll li fil-mixja tagħna tal-fidi, fil-mixja tagħna wara Ġesu nindunaw u narfu bis-serjetà illi aħna maħniex perfetti, li aħna għandna d-djufijiet tagħna, li aħna għandna il-problemi tagħna, id-diffikultajiet tagħna. Fi kliem ieħor, għandna bżonn kbir tas-sinċerità. Nitolbu lil Mulej verament, lilna l-koll biex jagħtina illi dak li għamlu Pietru u Pawlu f'ħajjithom fil-mixja tagħhom lejn Ġesu, almenu nibdew nagħmluh aħna wkoll. Almenu aħna wkoll li nħallu lil Ġesu bil-mod tiegħu mhux bil-mod tagħna. Ibidlilna xi ftit mill-konvinzjonijiet tagħna. Għax il-festi jiġu u jgħaddu, il-quddiesa tiġi u tgħaddi, il-Vanġelu jiġi u jgħaddi, il-kelma tal-Alla nisemgħuha tiġi u tgħaddi. Imma jekk ma nħallux lil Alla jkellimna, jekk ma nkunux disponibbli biex inħallu lil Alla jiftilna lil qalbna, idaħħalna fid-dlam tal-kriżi u fl-istess waqt b'sinċerità kbira induru lejh u nitolbu ħjejna, allura l-festi tagħna jiġu għal xejn. Allura l-isforzi tagħna iħallu ftit. L-isforzi tagħna jenuna sempliċement biex nagħmlu esperjenza esterna minn barra, imma ma jmissunix fil-fond, ma jmissuniex fl-interjorità tagħna u ma jenuniex fil-konverżjoni tagħna.
bl-interċessjoni ta' Pietru u Pawlu, il-mulejjejna lilna l-koll biex nifmu u narfu li l-Knisja, il-mixja tal-fidi, il-festi, mhumiex għajr sinjali, mhumiex għajr ċurkett li jfakkarna fl-arus, li jfakkarna fil-maħbub, kif fih ftakru u għalih taw ħajjithom Pietru u Pawlu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.